L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Edin ħuti fit-tlieta tal-ġimgħa mqazza jew nitolbu il-don tal-ġabra, il-don tas-silenzju, id-don tal-maħfra xulxin, waqt li fil-bidu tal-qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għatina li niċċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistoqilna naqilgħu il-maħfra tiegħek. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Issimgħuni, Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwieni ta' ommi ftakar f'ismi. Għamilli fommi xabla misnuna, taħt id-del ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura, fil-parzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi bik jien inkun infaħħar. U jien qed għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu rraġġa lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribù ta' Ġakob u traġġa lura l-fdal ta' Iżrael? Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej innistken ma jkolli qattax ninfixel, għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' kenna lija, int wet li tiġi dejjem salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi t-tama tiegħi, mulej, inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek. Għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom, o Alla,
sa minn żożitni intallimtni u jien sissa għadni nxandar eġubietek. Mulej, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt tar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed għal qatla. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħass ruħu jitħawwad. U stqar mill-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Id-dixxipli qabdu jħarsu lejn xulxin, ma jafux għal min għalek. Wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li Ġesu kien iħobb kien ma' ġenbu fuq il-mejda, brasu ma' sider Ġesu. Xmun Pietru għamillu sinjal u staqsih, għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mibdut hekk fuq sider Ġesu staqsih, min hu mulej? Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bil-biċċa ħobs u qabad u ta' lil Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu qudiemx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi wħud stajlu lil Ġesu jgħidlu mur jixtri dak li neħtieġu għall-festa jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħa il-biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda Ġesu qal, bil-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U li ftit ieħor se ndum magħkom. Intom tfittxuni u bħalma qatt lil-Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmun Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien inta issa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa? Għalik jiena nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, int tagħti ħajtek għalija. Tassew ngħidlek li s-serduq ma jkunx idden qabel ma tkunx ħadtni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnasfu minn. Huwa qari taqsim il-qalb, qari li nafuh li jitħabbar ta' kull sena fit-3 tal-ġimgħa mqazza. U isemmi żewġ protagonisti, propjament ftit iżjed minn 2, imma ħanibdew minn dawk li forsi jsewdulna qalbna l-iżjed huma Ġuda u anke Pietru. Ġuda jagħmel għażla terribbli li jbieħ lil mulej. Ġesu juża din il-kelma
jittradini, jikkonsenjani, jatini fidejn xi ħadd ieħor. Minn hemmhekk ġejja jittradini mill-Latin tradere, tikkonsenja, tagħti lil xi ħadd konsenja. Fil-fatt hekk jagħmel Ġuda. Il-Vanġelju ta' San Mattew anke rajna l-ħadd li għadda jgħidilna wkoll il-prezz ta' dan in-negozjat li jagħmel Ġuda. Jiena xtatuni, għalhom xtatuni, u jiena nagħtikom lil il-bniedem. Dan it-tradiment huwa meta bniedem jinsa l-lejaltà, li jinsa l-imħabba tiegħu, jinsa dak kollu li hu tajjeb f'relazzjoni u jbieħha. Ipoġġiha għas-suq. Jew illum imdorjin fi xi pjattaforma fejn min iħallas li żjed jieħu, x'ma nsemmux pjattaformi ta' auction. Kultant nagħmlu hekk anke b'xulxin l-aħwa biex ma noqgħodux nitkażaw ħafna b'Ġuda u inqas nitkażaw Pietru. Pietru għandu l-intenzjonijiet tajba kollha tad-dinja, ma bħalna huwa dgħajjef. Kemm hija kommoventi dik l-espressjoni li jgħid lil Ġesu, jiena għalik nagħti ħajti. Hemm din id-disponibilità, hemm din ix-xewqa, hemm din il-ħolma. Huwa Ġesu li l-ewwel jagħti ħajtu. U qabel issir din l-għotja ta' Ġesu, anke permezz ta' tradiment ta' Ġuda rridu nammettu wkoll, Pietru ma jkollux il-qawwa vera jagħti ħajtu. Ejjew nifhmu din il-ħaġa l-aħwa x'aħna mhux biex nitkażaw aħna minn aħna biex nitkażaw l-aħwa bit-tradiment ta' Ġuda, biċ-ċaħda ta' Pietru minn aħna. Mhux hekk nagħmlu bidnubietna. Imma ejjew nifhmu din il-ħaġa li aħna għandna l-qawwa nagħtu ħajjitna għaliex Ġesu ta' ħajtu għalina. U mingħajr dik l-għotja ta' Ġesu aħna ma jkonniex il-qawwa nagħtu ħajjitna fi żwieġ, fil-vokazzjoni nisranija tas-saċerdozju, fl-għotja ta' ħajjitna, f'kull relazzjoni ta' mħabba imqar fil-ħbiberija. Għax l-imħabba hija li tagħti ħajtek. Ma mingħajr l-għotja ta' Ġesu aħna bnedmin dgħajfa. Mhux se jkollna l-qawwa ngħixuha. Din il-ħolma li hemm fina ma kienx biss fil-qalb ta' Pietru, wara kollox hu kien miżżewweġ, kien jaf x'inhi l-imħabba. Imma fehem ukoll il-ħbiberija tiegħu ma' Ġesu li kienet ukoll stedina li jagħti ħajtu. Kien ġiġa ta' ħajtu lil mara tiegħu, imma meta skopra lil Ġesu ukoll kellu din il-qawwa kbira, din xewqa kbira li jagħti ħajtu. Ġesu fġieħ it-tradiment li soffrejt, iċ-ċaħda li soffrejt. Għatina l-qawwa biex aħna qatt ma nbihok, imma nigranfaw miegħek. U bħalma jgħid is-saċerdot qabel jitqarben u jiftakar fil-djufija l-fraġilità tiegħu. Għamel li inti tkun il-fejqan ta' ruħna u ta' ġisimna. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Addolorata. Nimmaġina kienet taf tajjeb ħafna lill-familja ta' Xmun Pietru, kienet taf ħafna wkoll lill-familja ta' Ġuda. Immaġinaw il-Madonna tiltaqa' mal-familji ta' dawn it-tnejn. Immaġinaw lill-Madonna Addolorata tiltaqa' jekk kienet għadha ħajja ma nafux mal-mama ta' Ġuda. Daw iż-żewġ ommijiet jiltaqgħu fil-misteru tal-din il-ġimgħa mqazza. Ejjew nitolbu biex aħna ikonna l-grazzja nindmu minn kull ċaħda, minn kull tradiment. Kull imħabba għażiża li hija xrara f'qalbna
man bijowa qatt għax mhix għal beħ, m'għandix prezz. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal min iħossu tradut u miċħud u abbandonat fl-imħabba, fuq ix-xogħol, fis-soċjetà, fid-dinja. Ġieħ il-passjoni ħarxa ta' Ġesu u l-weġa kbira tal-qalb tiegħu bit-tradiment u ċ-ċaħda tad-dixxipli tiegħu. Fejjaq mulej il-pjagi tar-ruħ tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu id-don tal-paċi fid-dinja. U f'din il-ġimgħa mqazza nitolbu għal dawk li qegħdin jibku lil uliedhom, lil qraba tagħhom, lil maħbutin tagħhom vittmi tal-vjolenza tal-bniedem kontra bniedem ieħor. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn, ma' speċjali l-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li l-familja tiegħek se toffrilek. Palma inti tagħtina sehem mid-doni qaddisa tiegħek, hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu l-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha ibnek salvana. U l-qawmin glorjus tiegħu mill-imwiet. Jiem li fihom isir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna. U nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismurtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għolji tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għolji tas-smawiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabarawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li waħdu l-ġust tal-li nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art, biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna,
Rrid jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobb sratti l-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerred fuq is-salib, ħal kalċi mimli-mbit reġrat il-ħajr, daħli l-ħbieb u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha l-mafra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int o Salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajt tagħna u slim tas-sewalina. U niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħanina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri kollha tiegħek. Għajna inħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għall-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir. Inkunu nistgħu tassew fiċ-ċakontana nroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek
Ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħidnu biet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej l-ikel tas-salvazzjoni tagħna. Aħna tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament qaddis li ridtu jkun il-għajxin tagħna f'din l-art bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan il-Rożarju skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa Franġisku. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-demm.
Missierna li inti bismewit itqaddes ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja l-Missier li bern Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Konsidraw nikontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Konsidraw nikontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie nkoronat korona tax-xewk.
Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titindka fis-semek la fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier, lill-Ben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek.
Ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina. Ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikmu norfqu tana l-wit tal-muħ. Jagħmel avukata tagħna dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina waredana turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewiti ta' ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija għal-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistriħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żiet safja. Itlob għalina. Om li żiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġ. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta maħal. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħta. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzi. Itlob għalina. Amara ta' kull tjib. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavori. Itlob għalina. Dar ta' dej. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu.
Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insar, Itlob għalina. sultana tal-anġel, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ħenna lina. lopalina qaddisom malla Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safi, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Prega, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Birom Alla Marija Santissima, imbirek għal-Azza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu, imbirek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu għal-qaddisin kollha tiegħu.